Ġie l-Akkademja tal-Malti, storikament magħruf bħala l-Medalja Giuseppe Muscat Azzopardi, huwa ġieħ li jingħata lil min ikkontribwixxa bi sħiħ u tul ħajtu kollha lejn il-sin pajjiżna, bħalma jispjegalna Joseph P. Borch. Kien ħsieb ta' Gino Muscat Azzopardi li jiġi iben Giuseppe Muscat Azzopardi, awtur magħruf u fundatur tal-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti, li tingħata medalja għal min ikun ħadem tul ħajtu kollha biex ngħidu hekk għal Malti f'xi qasam tal-letteratura jew tal-lingwa. Naturalment hu l-ħsieb tiegħu kien ukoll li jżomm tifkira ta' missieru. U bl-għajnuna tal-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti bdiet tingħata din il-medalja. L-ewwel ma ħadha kien Dunkarm, kienet ħaġa xirqa li jieħodha l-poeta nazzjonali fl-1946. Warajh ħada Nino Cremona, imbagħad kien ħada Giuseppe Gallia u Dun Paul Gallia, warajh ħada Giuseppe Aquilina bix-xira għax wara kollox bena l-Katedra tal-Malti fl-Università. Imbagħad ingħatat lil Carmenu Vassallo, lil poeta Carmenu Vassallo u lil poeta Anton Buttigieg. Flimkien ingħatat dik ingħatat fl-1972 u ħaduha flimkien. Minn dakinhar lem ma baqgħetx tingħata din għal xi raġuni oħra ma baqgħetx tingħata. Imbagħad fi żmieni ġiet l-idea li narġgħu nibdew nagħtuha. Jiena xewqa tiegħi kienet li tibqa' tingħata bl-istess isem, ġifieri bl-istess titlu, il-Medalja Giuseppe Muscat Azzopardi, però mbagħad iddeċidejna li nsejħula Medalja ġieħ l-Akkademja tal-Malti. U bdejna fl-2016 kien ħada Oliver Friġġieri bix-xira għal kontribut kbir letterarju u l-wirt kbir letterarju li ħallilna. Ingħatat kull sena mbagħad, s'issa dejjem ingħatat mbagħad il-Monsinjur Lawrence Kakija, waraħ Trevor Zara, Viktor Fenek u Lina Brogdorf. Tajjeb ngħidu li din tingħata mhux għax sempliċement ikun dak l-awtur ikun kiteb u pubblika matul ħajtu kollha, veri dawn dejjem taw xi kontribut, pereżempju Oliver Friġġieri nistgħu ngħidu li kien kofundatur tal-moviment Awmin Letterarju. Tifhem Trevor Zara ħadem fil-Għaqda Letterarja Maltija. Lina Brogdorf ħadmet ħafna fil-moviment tal-Malti ta' kelli Novella Haber. Ġifieri wieħed aħna il-medalja tingħata għax mhux sempliċement għax dak li jkun ippubblika, ma ħadem tul ħajtu kollha ta' xi kontribut fil-qasam, xi qasam tal-Malti tul ħajtu kollha. Huwa rikonoxximent żgħir b'apprezzament għal dak li jkun. Il-proċedura hija li l-Akkademja toħroġ l-applikazzjonijiet, toħroġ formola lill-membri, il-membri jibagħtu n-nomina tagħhom, imbagħad hemm ġurija biex ngħidu hekk speċjali għaliha, ġifieri għandek il-President tal-Akkademja, għandek il-Kap tad-Dipartiment tal-Malti tal-Università u il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti. Huma dawn li jażlu minn nominazzjonijiet li jidħlu mill-membri tal-Akkademja huma dawn it-tliet ġurati li jażlu lir-rebbieħ. Jistgħu ma jażlux ukoll, tifhem skont ġifieri fidejhom. Jistgħu jinnominaw xi ħadd ieħor. Ġifieri din hija miftuħa b'dak il-mod. Tajjeb ngħidu li qed inżommu tradizzjoni li l-medalja tingħata kull 14 ta' Novembru ta' kull sena hija d-data ta' twaqqif tal-Għaqda tal-Kittieba tal-Malti li llum hija magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.